Li milare ta' l-exercise. Mela, emmin jgħidlek illi iktar ma tikber iktar titoqgħod ġo bozza. Għax inkella jekk ta' qafax li tweġġa, speċjalment ikun hemm xi ksur iddum iktar ma tirkupra u naturalment dawn huma kollha punti li għamlu sens huma kollha punti validi, però fil-verità sabu xi ħaġa vera interessanti illi jekk għal mod tal-kelma ħanġib eżempju bl-irġiel illum. Tifel jew raġel ta' 25 sena, tajjeb, u nikkumparawh ma' raġel ta' 52, ħanaqleb in-numri. Sabu illi jekk huma tnej jkunu qed jagħmlu l-istess tip ta' training, forsi jkunu qed jagħmlu stil ta' ikel simili, eċetera, eċetera, il-progress u l-bidla illi jara fih personali dak ta' 52 ħajkun ikbar minn dak tal-25. Għaliex? Għax kif nafu biżejjed meta nkunu għadna żgħar, ċertu problemi, ċertu diffikultajiet kun għadhom ma bdewx. Mela pereżempju min-naħa l-oħra, dak li għandu 52 ħajkun inqas flessibbli, ħajibda jħossu li inqas jiflaħ jiċċaqlaq, ħajibda jħossu li huwa aktar għajjien forsi qed jorqod iktar skomdu bil-lejl. U permezz tal-exercise daw l-affarijiet ħajibdew jitranġaw. Min għandu 25 normalment daw it-tip ta' problemi ma jkunx mismaħħom kollha jew jkun beda jmiss xi ftit ftit. Allura x'qed nipprova ngħid, illi iktar maħna kbar, iktar għandna bżonn nibdew nagħmlu l-exercise. Il-kelma qatt mu tard ma nistgħux insibu frażi aħjar għaliha f'dan il-każ. Alright, litteralment fejn jidħol l-exercise qatt mu tard, anzi, iktar ma tibda tard, iktar ħadd tara bidliet kbar fik innifsek. Dak huwa l-punt tiegħi mela kull minn sissa ġab l-iskuża u għax issa jiena kbirt u għax issa dawk l-affarijiet inħallihom għat-tfal ngħidlu din hija skuża oħra mill-bagatella illi forsi ilek iġġib wasal iż-żmien li tarmi din l-iskuża l-hemm ukoll u bis-serjetà taffaċċja r-realtà illi jekk illum inti mhux ħassib ħin, mhux ħassib flus, mhux ħassib enerġija għall-exercise, il-qudiem ħajkollok issib il-ħin, il-flus u l-enerġija għall-mediċini, għall-professuri u barra minn fuq hekk dejjem għall-operazzjonijiet. Daqshekk biss ngħidilkom, tajjeb, u ftakru biss mhux dak milli ħatgħaddu intom, imma minn dak li tistgħu tgħaddu lill-familjari tagħkom minnu. Min-naħa l-oħra minn ħajibda jinbidel ħajibda jgħid qed inħossni jiżgħar, qed inħossni li fl-aħħar dak li m'għamilx meta kont żgħir qed nagħmlu meta kbirt. Kemm jaħasra xtaqt dejt qabel, kemm qed inħossni tajjeb, kemm qed norqod aħjar, kemm qed inqum iktar ferħan, kemm qed jgħiduli li l-burdata qed tkun iktar tajba, kemm qed intella aktar xogħol. U ruxmata oħra benefiċċji. L-għażla f'idejna. Good night.